L-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija s-summin se jiftaħ f'Marzu wara li l-Gvern ħabbar li se jimplementa r-rakkomandazzjoni tal-Kumitat Ornis. Dan wara li ttieħdu konsiderazzjoni l-parametri legali u ta' konservazzjoni. Din is-sena l-istaġun tal-kaċċa se jiftaħ mis-Sibt 25 ta' Marzu sal-ġimgħa 14 ta' April. Il-ħin tal-kaċċa se jkun minn satejn qabel tluħ ix-xemx sa nofsinhar. Il-kwota se tkun għal 5,000 summiena fil-waqt li l-kwota ta' safar li persuna liċenzjata tista' taqbad hija ta' 5 summiniet fil-ġurnata u 10 summiniet tul l-istaġun. Il-kaċċaturi għandhom japplikaw għal liċenzja speċjali fil-ferat tal-Malta Post f'Malta Għawdex bejn it-27 ta' Frar sa' s-Sibt 11 ta' Marzu. Dawk il-kaċċaturi biss li jingħataw il-liċenzja speċjali għal kaċċa fir-rebbija se jkollhom il-permess jikkaċċjaw għas-summien. Kull kaċċatur b'liċenzja speċjali huwa obbligat li malli jaqbad summiena jrid iċempel immedjatament minn mobile fuq in-numru indikat fil-liċenzja u jsegwi l-istruzzjoni li jingħataw waqt l-istess telefonata. Fl-istqarrija il-Gvern qal li l-liċenzja speċjali mhijiex trasferibbli.